Jiena Clinton għandi 43, l-lum naħdem ta' hairdresser u barber. Meta kont żgħir missieri kellu MGB u niftakru jirrestawra u dejjem kont dilettant spiċċajt ta' daw l-MGB fis-sajt fuqhom. U nixtri l-modelli u kollox għandu x'jaqsam ma' daw l-MGBs. It-teżur li għandi fil-garax u MGB Roadster ta' 1964. Ilu fil-garax minn meta kelli 17-il sena għax l-ewwel karozza li xtrajt f'ħajti u qatt mar nixxi l-insuqha. Kull fejn immuvjajt minn garax għal garax minn post fejn jekk mort noqgħod ħażebbuġ ġiet miegħi ġu garax ħażebbuġ, jekk mort noqgħod ħalaxa ġiet miegħi ġu garax ħalaxa. Jekk kont noqgħod birżebbuġa kien ġu garax miegħi birżebbuġa. Din karozza tant kemm għamlet mili fuq tow track. Li naħseb jekk inna xi liġ darba l-esti qatt ma ħajrnex xi nagħmel daqshekk mili nsuqha. Dal-proġett tħajjart għax ilha ħafna wifaq fil-garax u jiena dejjem kelli t-target li l-esti imma jenna f'xtrajna post, iż-żewġna, kelli tfal. Il-prioritajiet ma baqgħax il-karozza f'ħajti. U dal-proġett ħajjarni nidħol jenna forsi ma tafx kif tkun xi stilla waqgħet mill-ispazju. Dik kien hemm ġuvni mill-imsida u niftakar kellu accident biha dil-karozza u kellu u ma setax. Ma minna li, ma setax jirranġa jek jow gimbla flus, xi ħaġa jek. U kont xtrajta minn għandu. U ila għandi daqshekk, ġifier qas liċenzja ma kelli meta xtrajta dil-karozza. U jien kont bit-target l-insuq għad meta nalaq 18, ġifieri, imma għadda żmien u għadda qatt ma nstaqet. I bħala karozza kont xtrajta ma timxix dib. U niftakar meta rnexxieli l-estila l-bodi, kienet ta' dabbla spray, u poġġejnilha l-magna u rnexxieli t-tistartja di. Niftakar laqas sits ma kellha. Qed ħansuqha naqa' minn dejl l-garax, minn garax sa garax, taf kemm kien hemm boġġi veri laqas żewġ kantunieri. U niftakar kont qed insuqha di u l-mara marret tiftaħ li bib tal-garax. U jien ta' karozza antika u dilettant taħħetta remħantija waħda jindi l-malla u nispiċċa rajt il-bulliet tal-rota ta' wara jtiru qabel il-rota. Mirra ma' li r-roti, naħseb ma' kienx għamilu l-bulliet sew, spiċċajt nara r-rota tal-lemin tiġri iktar qabel il-karozza. Ġifiri jettar raqra ġal darba kon ħansu qabicċa minn garax sa garax u kol kalli nittawja. Rigward il-bodi rranġajt ħafna minnu. Għax per eżempju sa kemm kienet ilha tiġri miegħi fil-garax. Kon noħodha l-chipin il-beater, jien nafu jifti hemmhekk l-ħaj l-estilek xi sitt xhur u għamlet erba' snin għandu per eżempju, qed niftakar eħel ewwel wieħed. U mbagħad ħadd l-spray. Għamlet xi klezz oħra għand l-isprayer. Minn dak it-tip. U naħseb dik kienet ħaġa li maż-żmien bdejt naqta' qalbi minnha. Il-kulur għażiltu ngħidlek il-verità, ma nafx jaffaxxinaw il-vapuri tal-gwerra bħala kuluri u l-istess huwa metal grey ġifieri tal-gwerra u l-komplement huwa iswed matt. Issa fi żmien li ddeċidejt dal-kulur ma kinux moda, illum saru moda. Ġifieri da qed ngħidlek da sprejjajtu xi 14 sen ilu. Qed tifhem? Ġifieri ma kienx infexxin bħallum. Illum saret xi ħaġa fexxin li jkollok iswed matt. U Greece. Ġifieri hija xi ħaġa li bħal speċi jekk noħroġ għallum, hija jisni ddeċidejt li nagħmel għallum. Niftakar l-isprejer meta mortiet li rid nisprejja Greece u madi ma ħarġitx mill-fabrika griża, int miġnun, taf x'ħadd tagħmel. Il-karozza għandha x'nirranġala, illum anke affarijiet fil-bodi għandha affarijiet żgħar mhux kbar, ta' pizzerija, naħseb m'għandha xejn, xi naqa' tapita għandha. U ħasra edha fil-garax mitluqa li ma nistax ngħid ħanistartja u ħanoħroġ dawra ta' nofsija jew hemm xi car show tal-karozzi klassiku mort fiha jew taffifa x'dilettant għax imur ħafna nara daw ix-shows li kolli tiegħi nkun iktar qed naħu pjaċir taffif. Jiena lija m'għandix valur għax jekk jiġi xi ħadd biex ibiegħha ġifieri m'għandek x'għażin biegħha. Ilha tiġri miegħi meta kelli 17. U naħseb tibqa' miegħi sa ma mmut, jiġifieri hija xi ħaġa li naħseb iddeċidejta
għagġi u nis biex jishtruwa. Ma nafx kif ikun jafu li dil karozza da ġogarax. Ġifiri ġili ċemplu li u jisibu nis mandek MGB ta' 64 inti u dbiħu li. Nibnej da' mi fej, saru jafu, pa' speċi. Għattifem ma. U kene momenti li kont broke ħafna u ma biħejti ġifiri, għattifem ma x-valuri ma miħaj għanda ħafna. Għattifem dil karozza. Laqasna f-nispiega ħda tip ta' valur, ġifiri. Il-ħagġa li jid il-karozza u koll għanda valur għalija. Għax jina minix narma klasik kif ħarġet mill-fabrika. Qed narma MGB Roadster bħala muscle car. Ġifiri, hi ħarġet bil-V8 tar-Rover ġal-Amerika. U jien użajt l-istess magna tal-V8 tar-Rover li ħorġu biha u għamil ta' fuqa, ġifiri kon ġibt l-apparizz għat-taposta li jiffittjaw ġa fija. U anka bħala Midgard għamiltom l-iktar minn fuħin, ġifiri bkiet. Bħala karozza ġifiri għad tkun iktar bħala klasik muscle car, tifhem. Ġifiri mhux dik il-klasik MGB tal-bumpers tan-nikel. It-teżor tiegħi naħseb għandu jintgħażel. L-ewwel qed karozza sabiħa li anke iktar fitri hija karozza tiġbed lajn. Nixtieq insuqha ma nħallix fil-garax. U tibda tara naqax hemmx barra, għax-xita moħħa tara żgur ma x'hemmx iva. Nemmen li hemm ċans li t-teżor tiegħi jintgħażel iva bħala karozza. Għax mhux proġett li ħajibda mill-bidu bħala restawr, ġifieri mhux m'hemmx restawr minn dak li hija xi ċappa taħt xi siġra ġo għall-qajla xi 10 snin u 20 sena. Jekk ma jintażilx dat teżur naħseb baqalu naqa' fil-garax, imma nispera ma jekk inkun bil-pensjoni nista' noħroġ bih. Missieri għandu waħda iktar moderna ta' jekk ma jsir żball ta' 72. Ifhem tkun sabiħ li nħorġu flimkien, qed tifhem u bdejgħu jiena bdejgħi. Laqas għadu jsemmili għax nisiha fil-garax. Xi kultant joħlom biha jgħidli dik il-karozza ħa tagħmilha xi ħaġa jew, imma naħseb nisiha fil-garax ukoll. Looking forward ħafna li jintażel il-proġett tiegħu li jien naf il-ħolma ssir realtà, ħolma li ta' meta kelli 17 terġa' jien naf terġa' tiġi fit-triq.